Nel-akom l-ugra għedin naraw siltiet mill-intervista illi di molta independent Pierre Portelli jiet għawmej prezenti live fil-studio għamel mal-whistleblower illi t-kelmet dwar il-kumpanija E-Grant il-telet kumpanija moħbija fil-Panama Whistleblower illi tal-lega illi E-Grant jem dokumenti li għajdu li E-Grant ija ta' Michel Muskat il-mara tal-Prim-Ministru ġveri tal-Prim-Ministru il-Nissu tal-Lega u koll, kenef il-blok ta' Defni Karwana Galizja, illi f'din il-kumpanija, f'kont ta' din il-kumpanija, daħlu il-miljoni, pagamenti ta' 200.000 fil ġima u pagament wieħed wahdu ta' iktar minn miljon euro. Pjers sijad war Okay. Um, amongst the clients of the bank we have read that there are also the family of the Azerbaijani prime president um, uh, have you seen the accounts of these of these people are, are they yes clients of the bank? yes I have seen and this is the movement that you've seen of uh, the daughter of the president of Azerbaijan where there was movement of funds from uh, her account into uh, the other account. egrant. This is what you told. I saw movements from her account to other accounts, but again, for the inquiry purposes, I cannot uh, declare to no, which I company. I understand that. Mm -hmm. But on the other hand, um, you also need to keep in mind that whatever I'm asking you, it already came out in the media, and it came out. Uh, you said it because it was in the account that that was. Yes, but uh, it, uh, the magistrate has yes, yes, binded me and he said mm. that I will definitely be arrested and I will have a problem, so I don't want no, to I have this problem. Zgurt, il-notaj kif għetni il-notaj il-li din <impping> il-maraw xħedet għoddim il-magistrat u għedat intrabat b'dak il-li illi il-li f'temet il-li intal bet tamel mill istess Magistrat, pero għalet xeħħaġa ċara. saw movements, movimenti ta' flus. Infakkar l-allegazzjoni ija li minn kont ta' kumpanija ta' tifla tal-President tal-Azerbaiġan Alijef għaddew dawn il-miljoni fil-kont tal-kumpanija E-Grant il-kumpanija illi għedtajt li dokumenti li juru ija ta' Michel Muscat. Il-problema ija li jahna xtrajna il-zejt il-gas, skużawni, minn għandawna n-nis emmek fejnija l il għaliex. Anka zzejt il-fjuwil. Ekku. il għaliex. Li jem rapport tal-auditur ġenerali, illi jajt, meta marru maħeddom l sar rapport tal-auditur ġenerali, jajt ċaru tont, illi kinem intervent dirett ta' kon radmizzi biex jinxtara il żejt min l u l-rapport tal-auditur ġenerali jajtu kol, illi min ħabba l-intervent, intilfu 14 il-miljun euro. Ekku, ma jistax jien jora dawn il-revelazzjoni l-akkuzi li jtisiru. Eko, iċirku Mela, mistoqsijiet uħra li għet jamlu il-niesin barra u għamiltum inti u koll l-wisil blower isma inti uffrew lekk xie flus għalla uffrew lekk xie rigal biex titkellem, jew uffrew xi xie biex ma titkellimx, isma uħs meġi jibat Were you approached by anyone when all this saga came out and a lot of the labor media? Was um, tarnishing your credibility. Were you approached by anyone to stop talking? Were you offered anything? No, no, I haven't. You, you were not? No, nobody offered me remuneration to not speak. Or to speak? Were, or you to offered, speak. No, were you offered? No, I haven't received any offer, any kind of offer for remuneration to speak or not to speak. شارة كريستال. مستوى السيارة اللي عملت بياري نميل أيه ناوكا. ببدأي تايدلي ليان دهت فايل. أميتويس. ده مملية تويس. مانا مزوجة بالفAMILية. أيه في بايس برا. نل مستوى السيارة أنت أنت من تيج تبزأ جبر تتكلم فوق. بس تاع تامالته. فوق اتفرت على الرئيس تلا زير بايجر. جاية جا. جا. نتكلم. جاية مش نتكلم فوق فوق, فوق. فوق اي ها. مم. فوق. عاد نتكلم فوق أنيس. باتن تيج هن نتكلم فوق países أخرين. Okay. Can I ask you about your family? How are they getting along with this saga? Are you afraid? Uh, no, I'm not afraid. I'm Russian. I'm Russian. Russian, never afraid. Okay. And uh, do you still go out and go places normally? Yes, of course, of course. I'm going to places, and uh, the I'm only afraid of the god. Nobody else can make me scared. Mara ta' kuraċ, bieħ, Aħna mux għedna rawit, ti rajtu l espressioni Jina ewwel ewel jina mill-ewel ma' li għajt maħħa, mill-ewel ħad dik l-impressjoni, ġifiri, waqt li l-raġel taħħa u għajktar emozjonali, pero i tider ferventi, tider soda, u ċara fil-ħsib taħħa, ġifiri, jek kon n-deskrivija, profetta maħan kif il-bidu,

your salary, whether you get your salary or yes, not. Yes, yes, I understand, but uh, I am just a witness. I mean, I said what I had to say. If magistrate will uh, want to talk to me again and get some more details, of course, I will go and I will say anything he will ask. Uh, it's not up to me. It's a police investigation. As uh, me and as Daphne, we are just giving what we know and what we saw. jekkaw xieħat sereni għal wisil blowe. U tamil la kuraċ, għalix ħafni ktar minni għanda fiduċa fil istituzzjonijiet bħalissa. Li għalli taħt l-evidenza u ssa. Issa fidej minnu responsabli biex jgħamme dak li għamme. Pero rrid zid, u naħta posa għanna fl-ħar tal-program, illi duri solidarita kbira ma dan-magistratu. Dan inata inkjesta Right. تخرق نيرين نخرق نيرين نخ تخرق نيرين وتفاف كامبانيا الاتورال تفاف كامبانيا الاتورال نخول السنة نتالي يخدم دنيا دنيا الفدا اك اكين سيالا يحسب بدار بتيا لاش يك ما هب هب obviously نكلي سي اخرج سي يجي انترپرتات نهات يك ما كينش سيالا سيجي يجي كريتيكات يك يك كريتي jirrit juża l-esperti. Dana, dana ma twiliċi għaf kollox, bħal kullħat, bħal kull maġistrat, jirrit juża l-esperti. L-esperti bħal issa, edin esposti għal kampanja elettorali u koll. verament. Bħala me l-argumenti, jek t-tabbib t-tabbib, ġiviri, bl elezzjoni Joseph Muscat, immina anka l-inkjesta. Mux għax naqbilx, ma rriċ najtek għalix ma tistax tajtek naħseb tista taħsiba ma ma tistax ta' influenza il-magistrat ma kif tajtenti dik il-kostanza il-muskat ra qoddimu u ha id-deċiżjonijiet skont il possibiltajiet li għandu għalih mentri jiena nemmen li fil-politika għandek tieħu d-deċiżjonijiet għall-pajjiż u mhux għalik innifsek u għalhekk insost li Joseph Muscat kellu jersaq fil-ġemp u nerġa' ngħidha forsi ma nafx sew l-ewwel għax konna din niġru biex noħorġu klib. Immagina li kiku Joseph Muscat resaq fil-ġemp, ħalla fil-eħat tiħor, in l-inkjesta ma tandat in l-elezzjoni ma t-sejjaħx, għalix il-pajis kien miexi, u kiku Joseph Muscat resaq fil-ġemp, il-pajis kien jibqa miexi, u ma kienx għuna u inċertet sita xej. Toħroġ l-inkjesta, immagina l-inkjesta Teżonerax li lilu u l-senjura Michel Moskat, kompletament. ovvjament ma' kien ġara fi kasta krissajt il-li reġa ministru jirġa jitħol-prim-ministru u jisejja ħelezzjoni minn l Għidli. Kien li Jek kien jirbaħ bħamsin elf, mux bħsektar għax eżat, kien għax eżat, jieġi vindikat. Kieku, li għali l-verita, jaqa kollox.